L-Avukat Ġenerali fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja Lenore Sharpsen qalet li l-Qorti Ewropea għandha tilqa' każ tal-Kummissjoni Ewropea kontra Malta b'rabta mal-insib ta' seba' speċi ta' safar tal-għana. Rakkomandazzjonijiet tal-Avukat Ġenerali Sharpsen issa jridu jiġu kkunsidrati mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea li mistennija tasal għal verdett finali tagħha aktar tard din is-sena. B'reazzjoni l-Ministru għall-Ambjent innota li l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali mhux bil-forsi torbot lill-Qorti Ewropea, għalhekk huwa prematur li wieħed jispekula jew jikkummenta dwar il-mod kif se jkun konkluż il-każ. Il-Gvern qal li jevalwaw jieħu deċiżjonijiet tiegħu ġala darba jkun hemm verdett finali. Intant, fil-konklużjoni tal-opinjoni tagħha l-Avukat Ġenerali tkellmet dwar il-bilanċ bejn dak li hu direzzjoni u liġijiet Ewropej. Iżda tenniet li hija kompletament konvinta li l-arranġamenti attwali ma jirrispettawx l-obbligi ta' Malta skont il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Id-dokument ta' 25 paġna intlaqa minn BirdLife Malta li qalet li ma tistax ma tinnotax li l-Avukat Ġenerali semmi diversi fatti li saħħu l-argument li kien żball li nfettħu l-istaġuni tal-insib għal safar tal-għana mill-2014 li l-hawn. Dan wara li l-insib għal safar tal-għana ġie abolit gradwalment sal-2009. BirdLife qalet li fid-dawl ta' din l-opinjoni, il-Gvern m'għandux jiftaħ l-istaġun tal-insib f'Ottubru li ġej.